Minkejja kull weda li għamlu Joseph Muscat u Konrad Mizzi li qatt huma se jollu l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel għaliex għandhom politika stabbli, dalgħodu l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin għamu bżieda ta' 4 ċentesmi fuq kull litru fil-prezzijiet tal-fuels. Dan ifisser li fil-waqt li l-prezzijiet f'Malta ilhom fost l-ogħla fl-Ewropa għal dawn l-aħħar sentejn, issa is-sewwieqa f'pajjiżna se esperjenzaw aktar żidiet f'dak li se jħallsu. Dan fl-istess ħin li l-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi għandu kumpanija sigrita fil-Panama biex kif inkixef hu stess fiha jitfal commissions u li kien ikkritikat mill-Awditur Ġenerali wara l-instab li jindaħal sabiex jingħata direct order lis-sokar tal-Azerbajġan li bih il-poplu mar minn taħt b'14 miljun dollaru. Dan qalitu ix-Shadow Minister tal-Ambjent, l-Enerġija u t-Trasport Martes Sportelli waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-jum li ddaħlu żidiet ta' 4 ċentesmi fuq kull litru ta' petrol u diesel f'pajjiżna. Martes Sportelli referi tal-kalendarju li qassam Konrad Mizzi fid-djar fl-aħħar jiem fejn max-xahar ta' Jannar wieħed isib dawn il-kliem politika ta' stabilità, prezzijiet tal-fuel irħas u stabbli. Fil-waqt li sostniet li Konrad Mizzi ma jiddejjaq xejn jitmejjel bin-nies f'wiċċhom, staqsiet xi tfisser il-politika ta' stabilità għal Joseph Muscat u Konrad Mizzi. Żewġ gidbiet. F'Jannar mhux vera illi l-prezzijiet tal-fuel huma irħas għaliex illum għandna id-dikjarazzjoni mill-Gvern stess illi l-fuels għolew 4 cents u mhux vera illi lanqas hemm stabbiltà għaliex allura hawnhekk ogħla. L-unika stabbiltà illi hawn hija illi dan il-Gvern iżomm il-prezzijiet stabbli meta ikun imessu raħħas u kif il-prezz taż-żejt jola bi ftit immedjatament dan il-Gvern jolli dawn il-prezzijiet. Jiddeskrivit din l-hekk imsejħa politika ta' stabilità bħala ingann ieħor ta' Joseph Muscat u Konrad Mizzi. Isostniet li l-ipokresija ta' Muscat toħroġ ukoll mill-fatt li meta l-prezzijiet tal-fuel kienu eżatt bħalma huma llum, jiġifieri f'Jannar ta' 6 snin ilu, Muscat b'ipokresija kbira kien niżżel lin-nies fit-toroq jipprotestaw kontra il-prezzijiet tal-fuels. Illum il-prezzijiet tal-fuels f'Malta huma l-istess, iżda prezz internazzjonali taż-żejt u nofs dak li kien 6 snin ilu. Dini waħda minn raġunijiet għalla li l-Muscat illum ħadd m'għadu jemnu u kulħadd jaf li jikdeb u jitmejjel bil-poplu Malti Għawċi qalet Martes Sportelli. Minħatt jaw il-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Stanley Zammit fakkar li waqt il-kampanja elettorali tal-Parlament Ewropew Joseph Muscat da minħabbar b'xara tajba l-madwar ġimagħtejn sakemm fl-aħħar sejħ konferenza tal-aħbarijiet biex jgħid li kien se jraħħas il-prezzijiet tal-fuel b'2 ċentesmi. Illum Muscat u Mizzi flok jagħtu spjegazzjoni lil poplu Malti u Għawċi għal din iż-żieda qegħdin jistaħbew f'Kastilja tant li lanqas diċenza li jidhru quddiem il-poplu Malti u Għawċi ma għandhom. Din iż-żieda kbira fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel mixejn għal konferma għal fatt li għal korruzzjoni ta' dan l-aktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna qed iħallsu il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Stanley Zammit fakkar li kien Konrad Mizzi stess li nqabad li jindaħal biex isir hedging għax-xiri taż-żejt mal-kumpanija Sokar, deal li kien wassal kif spjega anke l-Awditur Ġenerali għal telf ta' 11 miljun euro minn flus il-poplu Malti u Għawċi. Stanley Zammit tem jgħid li dan id-deal sar fl-istess perjodu li kienu qed jinfetħu l-kumpaniji sigriti ta' Keach Kembri u Konrad Mizzi fil-Panama biex fihom jitpoġġew commissions li laħqu mal-1 miljun euro fis-sena.